Kien fit-22 ta' Frar 1931 li Suor Faustina Kowalska rat viżjoni ta' Ġesu libes l-abjad b'żewġ raġġi ta' dawl ħerġin minnu u ħasset leħen il-mulej jgħidilha għamel pittura tal-qed tara u taħt qiegħed il-kliem Ġesu jinnafda fik bil-Pollak Jesu ufam tobie. Ġesu jinnafda fik, Jesu famtu bijek, Ġesu jinnafda fik. Ta' masħiħa fil-weda tijek, ftit momenti senqatta miegħek biex nitolbu passjoni henna lina xaħna midimbin. Jesu famtu bijek, Ġesu jinnafda fik. Jesu famtu bijek, Ġesu jinnafda fik. Saru tlita u ġejt nittalla għal min warrab min ħajtu l-alla din is-sija taħnina kbira misqal ħutna li b'demmek xtaqlik sejr. Jesu famtu bijek, Ġesu jinnafda fik. Jesu famtu bijek, Ġesu jinnafda fik. Fuq il-olja fejn ġejt imsalla, int ħassejtek min Alla mwarrab, dnubna firdek qalbek nifdek, dan biex aħna nkunu maħfurin. Jesu famtu bijek, Ġesu jinnafda fik. Jesu famtu bijek, Ġesu jinnafda fik. Ġesu jinnafda fik. Jesu